L-Eġittu bombardja militanti tal-Istat Iżlamiku fil-Libja sigħat biss wara li nħareġ filmat tal-qtuħ ir-ras ta' 21 Eġizzjan Kristjan. Fil-mira tal-bombardamenti Eġizzjani kien hemm tienet siti fejn il-militanti jitħarġu armamenti u mħażen. Uffiċjali Libjani konfermaw li l-attakki Eġizzjani saru fuq Derna, belt maħtufa mill-militanti. L-Eġizzjani maqtula kienu Kristjani Kopti li nħatfu f'inċidenti separati f'Diċembru u Jannar mill-belt ta' Sirte fil-vant tal-Libja. Belt li wkoll sfat maħtufa mill-militanti. Il-filmat intefa' online mill-ġihadisti Libjani li ħalfu l-lealtà tagħhom lejn l-Istat Iżlamiku. Dan kien l-ewwel filmat li wasal minn grupp tal-Istat Iżlamiku barra s-Sirja u l-Iraq. L-Eġittu ddikjara 7 ijiem luttu nazzjonali wara li nħareġ il-filmat tal-Istat Iżlamiku. Il-President Abdel Fattah al-Sisi ddeskriva l-militanti tal-Istat Iżlamiku bħala qattiela kriminali u mhux umani waqt li ddikjara dik li sejħilha battalja ħarxa kontrihom. L-Eġittu diġà jissielet kontra ribelli fil-Peninsola Sinai li ddikjaraw l-lealtà tagħhom lejn l-Istat Iżlamiku. Il-ġnus Magħquda l-Istati Uniti u l-Papa Franġisku l-kol ikkundannaw il-qtil tal-Kristjani Kopti. Ta' min jgħid li fil-Libja hemm komunità mdaqsa ta' Eġizzjani Kopti, ħafna minnhom jaħdmu fil-qasam tal-kostruzzjoni. Il-Prim Ministru Taljan Matteo Renzi stqar li mhuwiex mument opportun għall-intervent mill-militar Taljan fil-Libja. Intant filmat ieħor ħasat lil ħafna u bir-raġun, grupp ta' tfal jidhru maqfula ġo Gaġġa, libsin bl-oranġo bħal bdot li nħaraq ħaj mill-Istat Iżlamiku, b'torċ qribhom daqs li kieku lesti għal ħruq. Jirriżulta iżda li l-filmat inħareġ minn attivisti kontra l-President Sirjan Bashar al-Assad li sostnew li l-atroċitajiet ta' Assad huma ħżiena daqs dak tal-ġihadisti.